Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insellmilkom u nilqakom għall-10 episodju. Qabel xejn xi tarif dwar id-9 episodju. George Barbara kien widna tal-Ingliżi u dan kien l-iskop li kien jinsab fuq il-feluka Griega biex jarraf lill-Ammiral Nelson bil-bastiment Franċiż li kien ibaħħar f'dawk l-inħawi. Nelson bla ma qatt jaħsibha xejn ħabat għal dan il-bastiment u l-Franċiżi li kienu jinsabu fuqu żammhom priġunieri, fil-waqt li l-Maltin, flimkien ma' ċensu Barbara, ħawdhom għal fuq il-feluka. George Barbara baqa' fuq il-bastiment Ingliż għaliex l-ammiral kellu xi jgħidlu, fil-waqt li ċensu u Sinjura Bettina, it-tnejn imsaħħrin fuq Bonaparti, tellieqa bejniethom min se jilħaq l-ewwel minnhom jarraf lil Napoleon b'dak li kien qed iseħħ f'Malta. Jiġifieri li l-poplu Malti qed juri bla ħabi illi issa kien imxebba għall-aħħar minn ħakma tal-ordni u li l-Maltin qed juru ħerqa kbira għal miġja tiegħu f'Malta. Is-Sur Paul Parisio ma kien inxaqleb la lejn il-Franċiżi u lanqas lejn l-ordni u għalhekk ra kif għamel u telaq lejn il-palazz ieħor fin-Naxxar. Fi spiżerija f'Ħal-Qormi kienu jiltaqgħu ħafna rġiel sewwa u tal-galbu. U meta Sur Paul Parisio mar jitħallat magħhom, dawn laqgħuh b'qalbhom miftuħa. Flaqa minnhom, daw iddeċidew li Michel Anton Vassalli ma setax jibqa' moħbi fil-barombara ta' fuq il-wiet il-kbir, imma imur jistaħba fil-palazz illi kellu Sur Parisio fin-Naxxar. Michel Anton kellu ħafna edewwa u xi ħadd minn dawk tal-laqa mar kixef fejn kien jinsab Michel Anton mal-kavallieri. Li dawn minnu fih marru għalih u raġa spiċċa l-ħabs. Il-Konti Manduka kien jaf li ibnu kien ta' fajneħ fuq Margarita u dan derlu li ibnu għandu jiżżewweġ lil xi bint innobli. Għalhekk waqqaf festa nar San George f'Ħal-Qormi fejn stieden l-aħjar nies bil-ħsieb li ibnu jitħallat ma' xi xebba illi tkun tixraqlu. Iżda malli sab ix-xoqqa f'moxta, ibnu Ewġen dabbar rasu lejn id-dar ta' Margarita. Meta missieru mar għalih fid-dar ta' Sinjura Rosanna, Margarita, din ma ħaditx pjaċir bl-imġieba tal-Konti u għalhekk tagħtu l-sin kif kien jixraqlu fil-waqt li l-ibnu Ewġen u s-sietu biex joqgħod għal kliem ta' missieru u li d-dar tagħha ma kellux għalfejn jersaq iżjed. Is-Sinjura Rosanna, illi kienet tqis lil Michel Anton bħala wieħed minn ulieda, ħasset wisq għal dik l-aħbar. Fil-waqt illi Margarita waqgħet f'dieqa ta' qalb u ma seta' tissib l-ebda sabar. Kif? X'inhu? X'inti tajli? X'waħda din? X'inti tajli? Meta? Fejn? Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? X'ġara ma? X'ġara? Xejn bitti, xejn. Xiġifieri xejn ma? Mela għalfejn dallajjat u biki tiegħek Michel Anton binti. Michel Anton! Michel Anton ma? X'ġralu? Għajli, x'ġralu? Finta x'tkellem ma? Ġabruh il-kavallieri u reġgħu tefgħuh il-ħabs binti, reġgħu tefgħuh il-ħabs. Reġgħu tefgħuh il-ħabs. Alla tal-ħnina x'dell ikrah jinsab fuq u da. La binti, mhux dal ikrah. La, mhux dal ikrah, imma mibeda u għajra. Xi widna mari tarra fil-kavallieri fejn jinsab. Fuq il-kbir. Marru għalih fuq il-kbir kemm hawn min jasal. Kemm hawn min għandu qalbu xierfa. La, Sinjura, le, mhux fuq il-kbir. Mela fejn?
Mela fejn? Dan l-aħħar kien mistaħbi f'palazz fin-Naxxar. F'palazz in-Naxxar. Iva, sħabu darilhom illi jkun aħjar għalih illi jmur jistaħba hemm. Dan x'fettilhom? Dan x'fettilhom batu hemm fuq? Ħaseb illi se jkun aħjar u swielu għar. Xaħat, Iva, xaħat, kixfu. Għadna ma nafux sewwa x'ġara, Sinjura. ħadd ma jnaħħili minn rasi illi kixfu xaħat. Ma niflaħx naqla iżjed fuq wiċċi binti. X'fadallu jinqala s-sajd, x'fadallu jinqala l-ewwel mewt ta' missierek. U issa dan ma niflaħx iżjed. Mulej, ken tiflaħ tibatli kwiet iżjed għajdli kemm. Le ma tamilx hekk, isma' minni, tamilx hekk, x'ma nagħmilx hekk. Stabar. Dak kien isu ibni għalija. Kien jiġi hawn ta' kuljum ipoġġi ma' dik il-mejda bla ma jitnifes jgħid kelma waħda biss. Min se jsabarni binti din id-darba min għajdli min. Hawnien miegħek ma. Hawnien ejja nidħlu bil-mod. Kif reġan qabad Michelanton Vassalli? ħadd ma kien jaf sewwa. U kien bniedem kiebi u ma jħarrax ma ħadd. Imma bniedem jibqa' f'siktu sakemm iħalluh in-nies. Is-Sur Ewġen Manduka kellu daqsxejn tajra għal Michelanton għax kien jidirlu aktar għal qalb Margherita. Ikolli ngħid li hemm xi ħaġa bejnietom. Ħares ftit lejn l-imġiba u l-ħarsa tagħhom meta ħajnejhom jiltaqgħu. Tajjeb illi wieħed jaħrax jagħmel u jbiegħed lil Michelanton il-bogħod kemm jista' jkun minn din id-dar. Anqas ma jersaq hawn ikun aħjar għalija. B'emilu u bl-imġieba kiebi għaliha. Għad iseħħlu jsaħħarha għal waraħ lil Margherita. Il-Konti Manduka mhux darba jew tnejn kien tlewwem ma' Vassalli għax dan ried jgħallem il-kotra bl-ilsien tagħha. Ħaġa illi Manduka bħal gbarat kollha li kellhom irriedni f'idejhom ma setax iġerraħha. Dan daħħala f'rasu li jgħallem il-kotra bl-ilsien tagħha. Jekk iseħħlu bil-sin wieħed il-kotra tal-Maltin tingħaqad u tissaħħaħ. Jinfetaħ il-moħħ u rridni jinħataf minn taħt idejna darba għal dejjem. Imbagħad ġalla darba żiemel li kun ħarab ikun tantu wis biex terġa' timmansah u tqedu għar-rieda li kien fiha. La. Nara kif nagħmel biex naħles minnu. Il-kanonku Karwana minn dejjem ma kellux ġibda lejn dak iż-żagħżugħ żebbuġi bħalu, imma wara l-ġrajja tar-Romblu Karti beda jissuspetta fih u sar ma jaħmlux. Dan Vassalli xewka illi mhux biss niggez imma taqta' miż-żewġ naħat ukoll. Żebbuġi bħali u jaqbel illi noqgħod b'sebgħinejn fuqu biex taxxaqa dak ir-Romblu Karti kellu jiġi f'idejh ukoll. U minn ħarsa ta' għajnejh jżebġu lawnu lejn ikolli ngħid iva, ikolli ngħid li ara dak li kien hemm imħażżes fihom. Nħoss li m'għandix nafdaq iżjed. Huwa kieku tan il-kelma li ma qromx, imma jiena ma nafdax il-kelma tiegħu ma toġġ. Ma li jsib ix-xoqqaf mhux ta' jikxifni
Iva, jikxifni ma' n-nies tal-ħaq u Alla waħdu jaf xisir minni u minn sħabi jaħtieġ, Iva, jaħtieġ li jitwarraq minn nofs. Seta kien wieħed minn dawn it-tlieta u seta kien xi ħadd ieħor li ma risefsef lin-nies tal-ħaq fejn kienet il-moħba ta' Vassalli. Il-fatt u li lejla waħda għal-arrieda abda soldati u żbirri marru ntafaw fuq il-palazz ta' Pariġio tan-Naxxar, daħlu bil-qawwa tagħhom kollha, sabu l-Mikil Anton medi fuq il-kodba, ġabruh bil-ħatfa u karkruh lejn il-ħabs ta' Sant'Angelo bla ma tawħ żmien jgħid kredu. Haw ġew, kaptan. Ħaba tajjeb. Bil-qiegħda. Jeqra. Ħaba tajjeb. Malajta tiegħi. Nidħlu għal fuq bla lanqas jilħaq jgħid kelma. Ftemna? Ftemna. Issa, kulħadd tal-fuq! Min int? Kulħadd tal-fuq! Kif tinsabuha? ħalqek. Ħalfu! Artaħ sewa! Għalfejn din il-moħqrija kollajt. Għalfejn, minix nifhem. Issa tifhem ma domx. Mux issa tifhem le, mux tifhem. Il-ħabs ta' Sant'Elmo! Emxu bih! ċifra ħeksa, għantum il-kaptan. Fuq ix, għajduli, fuq ix jimmisri. Ixxewa il-poplu kontra l-ordni, isek ma tafx. Mux tassew. Taf tilaba tal-ibla fej trid. Mux tassew. Jien il-poplu kull marrit u n-nisaħħaħlu l-sin art twalidu. Dak kull marrit jien. Illi naħalmu jħobb u jos l-sin li bih jista jiftiem u jimxi l-qoddim. Ħabat tajjeb għax fil-ħabs se jkollok min jizimak iktar mill-li qed taħseb il-ġrieda. Is-Sinjura Bettina u Censu Barbara waslu Ruma it-tnejn għal rashom. Imma hemm intabħu kemm kienet ħaġa tqila illi jkomplu t-triq tagħhom għal Pariġi jew għall-Italja ta' fuq. Għaliex il-komunikazzjonijiet bejn l-Istat tal-Papa u l-Italja ta' fuq illi kienet waqgħet taħt idejn Bonaparti ma kinux miftuħin għal kulħadd. Iżda kullum kien bil-qaddisin. Wieħed jista' jimxi u jmur fejn irid. Palma fil-Belt Valletta kien hemm minu mxaqleb lejn il-Franċiżi, hekk ukoll f'Ruma kien hemm dawk illi jżommu ma' Napoljun. L-aktar dik il-ħabta meta l-Papa kien priġunier tal-Franċiżi. U huma ma damux ma ġebu minant il-ġeneral Championne Salva Condot illi bih Censu Barbara seta' blat fi xkiel jissok ta' triq għal Pariġi. Is-Sinjura Bettina wkoll kellha min jaqlaħħa f'Ruma. Tiegħuha il-Monsinjur Fabrizio Xiberras, illi wara laħaq kardinal, kellu seta' kbira fil-Kurja Rumana. Min jaf dik l-intriganti x'qaltlu u x'paspritlu lil tiegħuha biex jgħinha tmur Milan jew Pariġi. Dak il-prelat kien jaf kemm is-Sinjura Bettina kellha ħabta toħodlu rasu bit-berbix u saksik tagħha u jżomm kemm iżomm fl-aħħar u kien dejjem jispiċċa biex imejjel rasu għalli tgħidlu u jikkuntentah. Għalhekk il-Monsinjur ra kif għamel u sab mezz biex jaqla essenzja lin-neputija tiegħu biex tissokta triq lejn il-Belt ta' Milan. U bla telf ta' żmien ħadet post fid-diligenza illi kienet titlaq kull 3 ijiem minn Ruma għal Pariġi. Qabel ma bdew il-ferroviji, id-diligenzi kienu jivvjaġġaw minn pajjiż għal ieħor. Kienu karozzi kbar tal-ewda, magħluqin għalkemm mix-xita u s-silġ, jimxu fuq 4 roti tqal biċ-xirieki tal-ħadid.
kellhom post għal 6 passiġġieri ġewwa u 2 oħra barra. Wieħed ma' ġenb il-kuċċier fuq is-saldatur ta' quddiem u l-ieħor ma' ġenb il-portier fuq is-saldatur ta' wara. Iċ-ċrienen u l-bagalji kienu jintrabtu fuq is-saqaf, mottijin b'inċirata. 4 żwiemel kienu jiġbdu d-diligenza u jġerruha minn belt għall-oħra. Jgħaddu minn qalb ir-raba, jifirqu boskijiet, jitilgħu muntanni, jinżlu widien, sejrin, dejjem sejrin, il-kuċċier dlon kif għal-frosta u l-portier idoq it-tromba kull meta jidħlu f'xi raħal jew jaslu f'xi belt. Il-molol ma kienu xejn rotob u l-passiġġieri kienu jieħdu tażżiża ma' kull ħodba jew ħofra illi jsibu r-roti. Minn belt għall-oħra ġisimhom kien jitkisser u fwiedhom kien jissaffa. Imma kienu jkunu mħannin miċ-ċaqliq tal-karozza u ħenjin għall-irdoss mix-xita, silġ, beraq u rad. Mhux il-Maltem biss kien ibażża l-passiġġieri għax xi drabi fid-deżert kienu jaħbtu għalihom il-briganti u l-ħallilin li jagħtuhom is-salt u jħalluhom bla ħabba. Meta wkoll ma jagħtuhomx xi tabtipa illi jibqgħu jiftakru fiha u barra dan fil-qiegħra tax-xitwa. Ġieli għamlu għalihom lil-pup ifferoċjati mill-ġuħ u l-bart. Meta jidħlu fl-ibliet u jaslu fil-lukandi tal-posta, il-kuċċier kien isarma żwiemel biex isarraħhom u flokhom jarma oħrajn mhux għajjena. U sakemm isir dan, il-passiġġieri kienu jinżlu jmattru riġlehom u jidħlu ġewwa sħana tan-nar fejn kienu jsibu mħejjin għalihom ikel tajjeb sħun ifuħ u mbit bnin u qawwi. Dawk id-diligenzi biż-żwiemel iqawqbu u r-roti qarmġu u l-molol iżaqsqu bil-kuċċier imleflef barkan oħxon, fidu waħda frosta twila u fl-oħra 4 riedni u l-portier libes il-livrija idoq it-tromba. Kienu waħda mid-deriet attraenti fit-toroq prinċipali ta' żmien imgħoddi, meta ma kienx hemm treni, karozzi tan-nar u ajruplani. Huma kienu jivvjaġġaw bla telf ta' żmien minn pajjiż għal ieħor. Mhux biss kienu jġorru passiġġieri, iżda wkoll kienu jieħdu aħbarijiet u nxerdu xnijat minn belt għall-oħra. Is-Sinjura Bettina ħadet post fid-diligenza għal Pariġi u kellha moħħa mistrieħ li sejra tasal f'dik il-belt qabel ċensu Barbara jekk dan id-deffusi qatt ma jirnexxielu jsib min jieħdu hemm ukoll. Dawn il-bagulli kollha li għandek stabbi, Sinjura Bettina. Iva dawk kollox. Isa, ejja Fransina, ejja, ħaffef. Iva, ħalli ġuħdej. Idħol int. Ajma. Għanna rwieħ, ejja, poġġiħu. Għaljen, Sinjura, poġġi. Fadallek xtabbi, kuċċi. Għalja, Sinjura, ma tantx fadallek. Għalla smela, x'qed nistennew jaħasra. Iż-żmien huwa ta' siwi kbir għalina. Wow, narona sajrej, Sinjura. Ajja. Laqna. Ma tafx kif, forsi naslu qabel ċensu Barbara, ma tafx kif. Ulla naslu, Sinjura, naslu qablu tibżax, naslu qablu. Jiena ngħidlek li mhux żgur sob min iwaslu Pariġi. Għandek tajt ix-xorti magħna, Sinjura. Oqgħod kwieta Fransina. Inti lil-ċensu Barbara għadek ma tafhux. Jiena lil-ċensu Barbara ma nafdax. Ma nafdax, jaf jħaddem rasu wisq fejn jaħbillu. U fuq kollox għandu wiċċu jaqilħu u jekk jaħsel idaħħal xi ħaġa f'rasu ħadd ma jaqlaħilu taraħ iġiba żewġ kif iridu. Issa ħallejk minn Barbara, Sinjura, u aħseb biss fil-vjaġġ li għandna qudiemna. Iva, sewwa qed tgħid Fransina, sewwa qed tgħid. Imma dak id-deffusi Barbara ma kienx biħsebu jibqa' lura,
Jekk is-Sinjura Bettina kienet qiegħda tħabbrek kemm tiflaħ biex tikseb ir-rispett ta' Napoleon, ċensu Barbara kien bla sabar biex jarsaq lejn dak il-ġeneral u jindafar fil-fortuna ta' dak il-bniedem ix-xortjat. ċensu Barbara imħares mis-salva kondott, ħasiba illi jkun aħjar għalih jekk l-ewwel biċċa tal-vjaġġ jagħmilha fuq dar iż-żiemel ħalli jasal aktar malajr. Għalhekk issieħeb ma' xi 4 kurrieri u telaq magħhom għal Milan, dik il-belt kbira illi Napoleon kien għamilha l-belt kapitali tar-Repubblika Ċisalpina illi hu kien waqqa wara li keċċa lill-Awstrijaċi mill-Lombardija. Minn Milan mbagħad ċensu Barbara kellu ħsieb jaqbad id-diligenza illi tmur Pariġi. Dawk il-kurrieri kienu jsuqu ż-żwiemel tagħhom u jġerruhom minn raħal għall-ieħor, minn belt għall-oħra. Meta l-bejjem jajjew, ir-rikkieba kienu jibdluhom ma' oħrajn mserħin u jissuktaw il-ġirja tagħhom bla tnikkir. B'dak is-sewqan qawwi, il-vjaġġatur fuq id-dar kien jaqbeż id-diligenza u jasal qabel dawk illi jmorru b'dik il-karozza. Imma hej, it-twajir li niltaqgħu miegħu dawk ta' fuq iż-żwiemel kien wisq akbar minn ta' dawk li jsifru taħt is-saqaf tal-karozza. ċensu Barbara u r-rikkieba sħabu ġerrew kemm ferħu u għaddew bil-qabża minn belt għall-oħra u fi 3 ijiem waslu fil-Lombardija u laħqu l-wileġġ kbar tar-Raba Wati mifquh bl-ilma. Dik il-witja fejn jiżiraw ir-ross tħaddan il-Milan minn naħa ta' isfel u meta wieħed jilħaqha ikun għoddu wasal f'dik il-belt ta' San Borromeo. Barbara u sħabu għaddew mill-belt tal-Lodi. Mbagħad laħqu ir-raħal ta' Viboldone u meta ħarġu minn dak ir-raħal sabu dik il-witja wiesa beraħ imsankta b'toroq sejrin lejn kull rieħ. Imma l-aqwa waħda kienet tawweġ u tieħu lejn Milan. Isa demb imwaħħal mal-warrani ta' dik il-belt. Mal-ewwel daqqa tħajn illi ta' lejn it-triq it-twila, ċensu Barbara inħasħat u ġibet ir-ridni biex iwaqqaf iż-żiemel. L-oħrajn ukoll inqataw u żammew il-bejjem tagħhom. Ħarsu lejn xulxin bil-ħatfa donnhom biex jistaqsu wieħed l-ieħor x'kienet tfisser id-dera li lemħu fit-triq ta' Milan. F'nofs dik it-triq irja u twila lemħu karozza wieqfa bis-swieemel imnafrin. Il-kuċċier xejjer idejh u l-portier niżel jiġri minn fuq l-istaffa ta' wara fil-waqt illi żewġ passiġġieri, wieħed ma' ġenb il-kuċċier u l-ieħor ma' ġenb il-portier, kellhom idejhom mullijin il-fuq qishom qegħdin jilqgħu xi ħaġa nieżla mis-sema. Madwar il-karozza minn subin qaqa kien hemm daqs nofs tużżana rġiel ragbin iż-żwiemel. Mill-bogħod fejn kienu, ċensu u sħabu ma setgħux jaraw sewwa min kienu dawk in-nies ta' taħthom, iżda malajr għarfu li r-rikkieba kellhom nofs wiċċhom minn għajnejhom l-isfel, motti b'ċarruta sewda u f'idejhom kellhom l-armi. U donnu biex iwettaq li f'idejh kellu l-armi dak il-ħin wieħed mir-rikkieba spara l-pistola li kellu. Il-ħoss tal-pistola damdam fil-beraħ u fl-istess waqt ħasat il-ċensu Barbara u sħabu illi mal-ħoss ta' dak it-tir intebħu illi l-briganti kienu qegħdin jagħtu s-salt lil dik il-karozza mwaqfa f'nofs ta' triq. Allum se nieqaf hawn sa ma nerġgħu niltaqgħu isliem.
Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.